jiena Adrian Dabono, nitlob 600,000. Jiena għamilt 40 sena naħdem fil-xogħol ta' finishing ta' proprjetà u kelli kont naħdem min-nismija jew kont nagħmel l-affarijiet kollha u dil-darba nixtieq li qabel kont nagħmel ix-xogħol li kont nagħmel kont nagħmlu għall-klijenti. Ma dil-darba nixtieq li nixtri proprjetà jien, niffinixxja jien u mbieħa. Biex hekk, għax qabel kien ikolli problema kbira ta' finanzi biex nixbor il-flus mal-klijenti, kienet problema kbira. U dil-darba qedna ħsibt li nixtri proprjetà jiena nagħmel tiegħi u meta mbieħ il-flus jinġabru kollha mal-ewwel fuq il-kuntratt u naqsmu il- So 600,000 for 50% of a potential sale. Muset oroċ ċej flus? Jena ħan oroċ il-xol, ħan għamlu kollu jien. Le, sekonda wahda. Per eżempju, bħala materjal, bess nimportaħ kollu, mhux ħan nixtieħ mill-lokal. Ħabba l-problema li l-lokal huwa expensive ħafna. Tuża dawk is-sitt mit-tel biex ixtri l-materjal. Sorry? Għadu. Għadu. Mit-tel ferit jużaxom biex ixtri bit-ċart. Lele. Ma lele, jiena qed inħares lej village course. Pereżempju proprjetà li qed inħares fuqha hija 180, 200, 230 semmek. Sewa, nixtri li proprjetà bdal-ammont, nirrinovan l-estija, aw niffinixxja kollox, kif għattilkom il-materjal beħsibni nimportaħ kollu. Jina ġo mort ġifiri u rajt minn fejn nista' nġib da kollu u kollox, ġifiri xagħmel il-homework tiegħi. Sewa, għandek xi ġasturina? Kif? Għandek xi ġasturina? Le, m'għandix, m'għamilx. M'għamilx. U beħsibni nimpjega żewġ laborers għax tliet kwarti tax-xogħol nagħmlu jiena bl-expertise tiegħi. Jiena bħala profession hija electrician. Jiena bħala profession xiri bħal daw l-maffarijiet tifhem u ħafna xogħlijiet. U pereżempju daw żewġ laborers jiena nista' nidħol ġewġ biġu da daw djar antiki. Għaxxu l-ħitan u hekk għax jiena qed inħares xi ħaġa bħal mu hawnhekk fuq il-fil. Tifhimni kif soqfa biex xogħlok u dal-affarijiet. Sel antik. Mhux appartamenti u barazzek. Ej nibdew mill-premessa. Ma naħatix proprjetà ta' 230,000. Għandek bżonn 600,000 ovvjament biex tagħmel kollox. Din proprjetà ta' 230,000 qed tgħid tidbih aktar minn 1.2 million. Le, konta, le. Hemmhux waħda qal. 5,000. Le, m'tix tifhimni. Jiena f'moħħi għandi hekk. Nixtri li bċa proprjetà 230 ximkien hemm, baċċa kemm nista'. Nof ilha forsi 100-150 sem u mbijawha. Is-600 jkun ġas qegħdin hemm, ġast biex ikollna biex naħdmu. Mhux ħallhom fuq 600 jien, mhux sa nitlas hemmhekk, żgur li le. Għamilt xi kalkul u ma kif rixbihom daw is-600, minn fejn ġibt 600, għalfejn 600 mhux 700. Għax ma tistax tgħid ma xiex tintaqa' bħala proprjetà, forsi ssib biċċa tkun wertet bħalma sibt pereżempju ġo għawdex. Sibbiċċa proprjetà ġo għawdex għall-farmhouse tal-ġen. U bat tridhom sa 600 biex tagħmilha l-pool and so on, mbagħad mhux 600 tiswa mbagħad a lot more, imma askont għal xi mbagħad mhux ħanajdlek 400 u mbagħad niġu wara niġi ngħidlek isma għandi bżonn 200 oħra. Allura mal-ewwel mort hemmhekk jiena, għaliex rajt proprjetà hemm u għaw u l-awwel hemm. U pereżempju jien qed immur fuq Village Court ħabba l-UCA, tifhem x'il-bolva ngħidlek iżhom hemmhekk u jiena dort ħafna bosit Birkir Kara, ħal Ormi u s-Sawt, dort ħafna. X'esperjenza għandek fil-qasam tal-proprjetà? 40 sena biżejjed. Electrician. Le, ma elektriċin, ġifiri. Ma jmux elektriċin, biss le, jena mux ek. Jena kont nidħol ġo proprjetà, shell form, whatsoever, u lukandi, nista' nsemmihom, l-ħek nista' ġifiri. U kont il-lestihom, bil-lest, dak għamil balla xogħol jien tal-ġen. Ġo l-kmamar, lukandi, u ġipsum bord. You name it, you we done it. U għalli ma raġuni ma bqajt tagħmlu dak ix-xogħol? Għaliex kelli problema kbira tal-flus biex nitħallas minn ti klijenti. U witħoldu rispett, iktar ma kienu kbar, iktar bellaw li kbar. Ejdi, ħansaqsik xi ħaġa. Onest, qed ngħidlek straight. Mela, Adrian, fid-dawl li inti kif qed tispjega hawnhekk m'għandekx pjan, m'għandekx proprjetà f'idejk, għandek ħsieb li ħadd tixtri u x'naf jiena. Issa, wieħed isaqsi, jekk xi ħadd minna minn dawn l-investituri li għaw hawnhekk lest joħroġ 600,000. Jiena għandi nifhem li dawk is-600,000 se joħorġu kontra proprjetà
li dik il-proprjetà tkun ħanajt fuqi tkun fuq ismi. Le, mela, mela, mela. Tajjeb, issa, u inti se tibda tagħmel finishes fuqha. Eżatt. Issa, il-finishes se jkunu l-parti tiegħek. Sewa. Inti kif se tiffinanzja dik il-parti tiegħek? Ċiġbiri, għannu zaħu 600 għal-ekkeri. 600 għal-ekkeri, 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 project manager. Għal-ekkeri, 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 project management, ġifir inti il-part, il-50% li inti se tkun qed tikkontribwixxi. X'se jkunu eżatt biex nifhem aħjar, biex nifhem jiena ta' żjed minn kollox? Waqt li qed isir dak xogħol kollu, jien minn aħna ħu xejn, mhux ħanħu pagi, jien minn ħanħu xejn. Jiena once li l-proprjetà tkun lesta, imbijawha, naqsmu 50-50, dak ikun eqleħ tiegħi. Ta' xogħol kollu li nkun għamilt. Ta' xogħol. Imma sakemm ix-xogħol isir, il-proprjetà tkun fuq isem l-investitur. L-investitur, mela, mela. Il-kontratt inti tagħmlu, u jien ma nagħmel xejn. Il-konvenju, il-kuntratt inti tagħmlu. U jiena project management companies li jihdu 6-7%. Jiena naħdem ma' project management companies li anke jihdu li 1.5%. Għajt li għalli ma' raġuni, għandin investi fik, biex inti toħod li 50% as opposed to 1.5% project manager. Ok, ore. Emma, bezza pjena kifatlek, bess ibnin pjega zawx laborers, alright? Jena, I'm a professional electrician, plumber, drains, pomer tal-banju, daw kon namlu nkolla jen. Dak huma l-bread and butter tiegħi kienu, sowa, u namlu nkolla jen. Es alright, għatli alright, project manager, fair enough, kapaċi jom nam daċxolli namel jen. Le, għax project manager, għax jkun project manager fil-lukanda minnhom waqt il-construction waqt li kien għandek. Għandek kif semmejt project management, għalhekk semmejtlek il-kelma project management jiena. Jiena kont project manager għamil sena u nofs ġol lukanda, għamil sena u nofs project manager, imma ma jfissiex li kont li kiena kont naf nagħmel dawk ix-xogħlijiet kollha li kien qegħdin nsejru. Dawk ix-xogħlijiet ma jammontawx għal li qed nipprova nispjegalek u li it wouldn't pay me li jena niġi ninvestijek. Jena diġa namela, il-kumpanija tagħna diġa tagħmilha, nixxu l-proprjetà u nabdu project managers u laborers, għax inti qed tgħid li l-materjal xorta li tin xtara mill-investitur. Mill-flus tiegħek. Mill-flus tagħna. Il-laborers irridu nħallsuhom mill-flus tagħna, ġifieri litteralment ix-xogħol li tagħmel int biss. That was the idea, li jagħmel ukoll isib l-opportunità u qed jiskopri l-opportunità. Ma dik għalhekk ħallas ħallas-sensar. Jiena ma tantx jiena qatt ma ninvestix proprjetà ġifieri jiena amawt. Għandek hawnhekk u ħafna. Jiena l-istess jiena unfortunately dawn huma l-sharks li. Il-bread and butter tiegħek huwa l-bread and butter tal-familja. Jiena reżistu 75 sena. L-entuzjazmu tiegħek sabiħ, jekk u qed narak qishek imbaqbaq u forsi llum naqgħa. Sorry, baqbaqtek ftit. Naqgħa ċitat. Imma il-ħsieb, il-ħsieb għadu mhu żviluppat tajjeb. Jiġifieri ħatidħol f'għalqa li inti għamilta bħala project manager, bħala electrician. Titissib il-ħin u tara kif se tasal biex ikollok il-flus inti biex tixtri proprjetà inti u tiżviluppa inti. Ħadd mhu ħajtik joħroġ il-flussu. Ħallas il-flussu għal-materjal. Il-flussu biex timpjega n-nies, mbagħad jaqsam jiġifieri jieħu riski nieħed riski kollu jien. Mbagħad li kif imorru tajjeb taqla' nofsu inti. Jekk imorru ħażin jien qed noħroġ id-differenza. Allura. Fuq proprjetà kif tista' tmur ħażin hawn Malta? Imma tista', jien għamilt naqas bali mhux ħażin f'ħajti, fuq proprjetà tista' tmur ħażin. Għax tonfoq ħafna iktar milli taħseb kif tara proprjetà speċjalment f'xi USA taħseb li l-proprjetà hija kollha tiegħek. It's not all rainbows and roses, staff il-proprjetà ġifieri. Jiena I wish you well. Hija business vera sabiħ li tixtri proprjetà u tiżviluppa xi ħaġa, hija parti fid-dem tagħna u binja antika tiżviluppaha u tagħmilha xi ħaġa terġa' ġibra s-sabiħ tagħha tal-binja, imma m'inhiex lest li nagħti 50% il-profit. Thank you very much. Napprezza ħafna, thank you. Thank you. Grazie. Jiena minn Blek. Sorry, baqgħu. Ħadd aħna ġara nagħmlu għadi, jiġri ġi għandi partners u fuq l-istess xogħol jiġifieri. U ma jħadu 50%. Le, ma grazie. Thank you. Thank you. Grazie. Next. Like the risk has to be proportionate to opportunity.